Kompla jinstema l-ġuri ta' Martino Gatt mixli bil-qtil ta' Louis Ellul li seħ fit-tnejn ta' Dicembru tal-2007 f'Pembroke. Dalodu xed spettur tal-pulizija li marfu il-post wara li seħ id-delitt. U dim il-magistrat huwa qal li kien ixxukkjat x'inra dawk il-ġrieħi u xed kif ġewwen Gatt, l-eks mara tal-allegat aggressur, kienet fi-stat ta' isterizmu. L-ispettur qal li ra lil Louis Ellul il-vittma li kellu tir fil-warrani tiegħu il-qalziet imqatta u bid-demm ħireġ. Dak il-ħin stess ġewwen Gatt qaltlu li kienet identifikat lil żewġa bħala dak li spara. Xed ukoll kun tistabbli li qal li meta sabu lil Gatt il-pulizija staqsew x'ismu u dan wieġeb mar bil-fjuri. L-imputat Martino Gatt iktar tard ċaħad li qal mar bil-fjuri imma li qal mar bil-frott fejn mar tirreferi għall-ewwel parti ta' ismu u l-frott tirreferi għat-tieni parti peress li ismu Martin. Il-kuntistabbli qal li l-imputat kien għarqan xraba minkejja li kienet ix-xitwa u li meta ħarġu għalih mill-karozza dan qisu prova jidħol fuq wara u qalilhom mhux għalija ġejtu. Ix-xhieda tal-ispettur tal-pulizija żidet tgħid li Gatt deher kalm ħafna donnu mistrieħ wara l-att li kien wettaq. L-imputat qal li wara d-delitt huwa mar fil-Knisja ta' San Dominku fir-Rabat fejn talab biex Alla jgħinu jagħtih is-salvazzjoni għall-mejjet. Żied jgħid li mar il-Girgenti fejn hemmhekk ukoll talab għal ruħ il-vittma. Iktar xhieda fil-ġuri mistennija jitresqu fil-jiem li ġejjin.